Din storja bħal ħrafa għal-kem jimbis nafa kasselli ta' tafal li ġarfu fi xejn ħassejtni minn sija bħal fjura mormija warabtni mal-bqija intbija intdejt stmirrejtek ħabbejtek kemm xtaqtli saqsejtek minn vera kont miegħi illum li m'intixtieq naħarbek ma niflax ninsik li ma nistax smerrejtek fil-ħażin ħabbejtek fl-istess ħin f'abissi mudlama fejn elbet kull tama inti twidi lajta mal-erba' ħitan smerrejtek fil-ħażin ħabbejtek fl-istess ħin naħarbek ma niflax ninsik li ma nistax m'intixtieq ġarrabt fi skit bla qatt ma ntbaħt li inti mħabbti qatt ma xaħt nipprova ninsa il-weġġan għalkemm jilibek ma narax smerrejtek ħabbejtek kemm xtaqtli saqsejtek minn vera kont miegħi illum li m'intixtieq naħarbek ma niflax ninsik li ma nistax smerrejtek fil-ħażin ħabbejtek fl-istess ħin smerrejtek ħabbejtek Grazzi.